Il-proposti għal Għawdex jiffukaw fuq l-infrastruttura u l-konnettività bilan li Għawdex isir iktar aċċessibbli. B'investiment ta' 3 miljun u 200,000 euro se jsir it-tieni fiber optic link bejn Malta u Għawdex. Se jibda x-xogħol fuq iċ-ċentru diġitali għal Għawdex fejn is-sit tal-ex Benna se jinbidel f'wieħed state of the art fejn jinħolqu impjiegi ta' kwalità. Dan b'investiment ta' 16 miljun euro. Se jingħata wkoll bidu għal proċess biex jidħol il-Fast Ferry Service u se jsokta x-xogħol u l-istudji marbuta ma' mina bejn Malta u Għawdex. Se jkompli x-xogħol biex il-qorti ta' Għawdex toħroġ miċ-ċittadella u se jsir mużew għal Għawdex b'investiment ta' 5 miljun euro. Jibda xogħol fuq il-Pixxina Nazzjonali f'Għawdex u jkompli dak fuq id-dar tal-anzjani f'Ajnsielem. Se jkun estis is-sussidju li llum jingħata lill-istudenti full-time fl-Università ta' Malta u fl-EMCAST biex jilħaq ukoll lil dawk l-awċin li jattendu xi istituzzjoni privata ta' edukazzjoni għolja f'Malta. Il-Ministru tal-Finanzi ħabbar ukoll li se ssir strateġija għall-Kemuna dan billi jkun riformat il-mod kif jiġu organizzati l-attivitajiet għat-turisti fuq din il-gżira u fl-ibħra ta' madwarha. Qed isiru wkoll diversi diskussjonijiet biex Kemuna tingħata l-istatus ta' Park Nazzjonali. Fil-qasam ambjentali jissemmew għad kbir ta' proġetti mill-maniġjar tal-iskart għal parks u afforestazzjoni.